L-ambjent tal-Milied se jkun jista' jitgawda minn qalb l-annimali fosthom grupp imdaqqas ta' Ċriev illi hemm fir-razzett tal-Gvern fl-Għammieri. Dan hekk kif il-ħadd li ġej ir-razzett se jkun qed jiftaħ il-bibien għall-familji kollha għall-villaġġ tal-Milied. Tkellimna ma' tal-Tart, uffiċjal tar-Rural Festivities Unit illi qed jorganizza l-villaġġ tal-Milied fl-Għammieri. Nhar il-Ħadd ikonna l-ġurnata li hija l-propja l-ġurnata tal-villaġġ tal-Milied. Dan jiftaħ fid-9 ta' filgħodu u ħajkun sal-5 ta' filgħaxija. Ħajkun rekord f'dak li għandna esebituri ta' affarijiet, dekorazzjonijiet tal-Milied, erja ta' tfal fejn jilagħbu, sparar bil-qaws, żwiemel u ħmar mlibsin għall-okkażjoni biex irikbu n-nies. Barra minn hekk ħajkonna il-Father Christmas ukoll la ħajkun dak li jkun jista' jieħu ritratti l-tfal miegħu u jagħtu donazzjoni għall-għaqda għall-tfal. U kull min jieħu ritratt mal-Father Christmas se jingħata rigal ukoll, imma dan kollu jista' jitgawda qalb l-annimali li tfal se jkunu jistgħu jaraw mill-qrib. Fosthom grupp imdaqqas ta' Ċriev illi dwarhom tkellimna ma' Filip Akkulina illi jieħu ħsiebhom. Bħala karatteristiċi huma ħafna minnhom ikollhom dawk l-spots bojot hekk kif qed taraw. Ġimma jistgħu jkunu kustatej kważi minn bojot sa suwed. Karatteristika oħra hija li l-irġiel ikollhom il-qrun u n-nisa. Hemm xi ħaġa li forsi mhux kulħadd ikun jaf hija li l-irġiel iwaqqgħu l-qrun ta' kull sena. Ġifieri tista' tiġi f'perjodu fis-sena fejn ssib l-irġiel bl-qrun ukoll. Dawn waqqgħu ta' kull sena jtellgħu għal żmien il-breeding biex jimpressjona lil mara tajjeb u anke biex jiġġieldu għad-dominanza minn ħajamar. Din is-sena twildu l-akbar ammont ta' Ċriev fl-aħħar snin. Għal ħafna minn nies, speċjalment għal Maltin, ikun li jistgħu l-ewwel darba li jkunu raw ċerva. Esperjenza sabiħa, huma annimali fideli kif qed taraw, ġifieri jieħdu huma stess jekk jieħdu attenzjoni meta jaraw xi ħadd jmorru jittawlu xi daqsxejn kurjużi bħal komplement tal-annimali. Hemm xejn nistiednu kull min jixtieq jiġi jarhom ħajkunu hawnhekk biex jarhom kulħadd. Nhar il-Ħadd il-villaġġ tal-Milied fl-Għammieri jagħlaq fil-5 ta' filgħaxija.